Ma taqta' xejn is-saga tal-flyover il-ġdida tal-Marsa. L-ewwel il-ħofra f'nofs it-tarmak u issa ir-ritratti fuq il-midja soċjali li juru li x-xogħol għadu mhux lest. Sal-ġimgħa filgħodu il-Ministru Ian Borg ordna biex jitneħa kull sinjal li x-xogħol fit-triq ma sarx sew u għalhekk ġew mibgħuta ħaddiema f'parti mill-flyover biex jiksu l-ħofra li kienet sfrundat. Fil-fatt waħda mill-karreġġjati kienet magħluqa b'bollards tal-plastik. Biex jinawgura din il-biċċa tal-flyover, il-gvern kien nafaq xejn anqas minn 40,000 euro għaċ-ċerimonja bombastika li għamel fejn inkrew tinet, siġġijiet, sistemi tal-awdjo u screens, fil-waqt li fuq Facebook ġiet imxandra live iċ-ċerimonja kollha. Intant l-aħbar tas-sit netnews.com.mt mill-ġdid ħolqot furur enormi fil-Ministeru ta' Ian Borg bil-ħaddiema kollha f'paniku sabiex jippruvaw isewwu l-ħsara li qed issir kaġun ta' dan ix-xogħol nofs leħja mill-kuntratturi torok. U bħas-soltu biex jisalva ġildu, Ian Borg infex f'dadija fuq Facebook, jipprova jiġġustifika kollox. Il-Ministru iżda spiċċa jammetti li l-famużi expansion joints ta' din il-flyover għadhom qasbis twaħlu u se jitwaħlu gradwalment fil-jiem li ġejjin. Ian Borg ma qal xejn iżda dwar is-sigurtà f'din il-flyover jew x'miżuri se jkunu qed jittieħdu biex jitħarsu sewwieqa li jużaw din ir-rotta, proġett li qed isir b'fondi tal-Unjoni Ewropea.